us to notice when the call came down the line. Up to the platform of surrender, I was brought but I was kind. Iva Krista, insellem lill-imsidjani kolla. Flimkien, ma tal-espettaturi. Ta' Super One, illi għedin jarawna minn fuq il-television, u anka dawk li għedin jarawna minn barra fuq l-internet. Jum il-ħaddim, jekk imorru lura fl-istorja, beda jiġi ċelebrat ġewwa Chicago, fejn il-ħaddiema fil-1886 ħarġu jipprotestaw biex ikollhom 8 sigħat xogħol ta' ħidma. Dakinhar il-pulizija kienu fetħu l-armi fuqhom u diversi nies kienu spiċċaw mejta. Minn dak iż-żmien l-ewwel ta' Mejju baqa' dejjem jikber u dejjem jikber u baqgħet jum illi jfakkar jum il-ħaddiem ta' kemm jaħdem il-ħaddiem u drittijiet li kiseb il-ħaddiem tul is-snin. Jum il-ħaddiem aħna niċċelebrawh bħala Partit Soċjalista, bħala Partit Laburista biex nfakru l-ħidma tal-ħaddiem u drittijiet li ksibna tul is-snin grazzi għall-Gvern Laburista. Però llum ninsabu f'sitwazzjoni kemm xejn inkwetanti u kemm xejn tal-biki. Mhux biss hawn Malta, imma mal-Ewropa kollha. U hawnhekk nixtieq nenfasizza fuq il-wegħdi li għamel Dr. Gonzi kemm qabel ir-referendum kif ukoll qabel l-elezzjoni tal-2009 fejn inganna lin-nies, inganna lill-ħaddiema u ta' dan xorta tawh il-vot u llum qiegħed jigverna. Però nisfera l-elezzjoni ta' 6 ta' Ġunju isservi biex dawk kollha illi jridu juru l-Dr. Gonzi illi mhux qegħdin jemnuh illi ngannhom jivvotaw lill-Partit Laburista. U hawnhekk se nsemmi ftit mill-wegħdi tal-Partit Nazzjonalista u l-inkonsistenza tal-Partit Nazzjonalista. Din l-ittra ntbatet fl-2008 f'Novembru, ġifieri 4 xhur qabel l-elezzjoni. Fejn tgħid illi din hija tal-ħaddiema tal-Gow, illi kien hemm instaqsa jekk ix-xogħol tagħhom u x'qiegħed on the line. U Gonzi risponda b'dan il-mod, għax dak iż-żmien kien jirrispondihom l-emails, u qal li matul din il-laqgħa li kellu maċ-chairman u d-direttur tal-Gow PLC, jikkonferma illi l-kumpanija qatt ma kkunsidrat li tkeċċi ħaddiema minn tagħha la qabel u lanqas wara l-2009. Jekk tħarsu mbagħad lejn komunikazzjoni oħra, sa din hija kumpanija li qed tagħmel il-profitti ħbieb mhux kumpanija li qiegħda tfalli. Il-kumpanija Go tagħti garanzija lill-ħaddiema tagħha. Però mbagħad fit-Times il-Go qed taħseb illi tkeċċi 350 ħaddiem. Ġif dawn huma l-wegħdi ta' Gonzi li qabel l-elezzjoni biex jieħu l-vot tal-ħaddiema tal-Go tahom il-wegħda li musejt il-fuxolhom. Dawn huma l-wegħdi qabel l-elezzjoni, però ma temm il-wegħdi ta' qabel ir-referendum tal-kaċċaturi u n-nassaba illi wegħdhom illi mingħand il-Prim Ministru di ta' dak iż-żmien qed jifedha kadamja x'dak iż-żmien kien Prim Ministru. Id-delizzju tal-kaċċa u l-insib huma minsuġa fil-kultura Maltija u hekk se jibqu anke b'Malta fl-Unjoni Ewropea. Insaqs il-kaċċaturi u n-nassaba hekk trattakhom illum il-Gvern Nazzjonalista. Il-Gvern Malti fin-negozjati mal-Unjoni Ewropea rsista biex iġib il-kondizzjonijiet favorevoli għall-kaċċaturi u n-nassaba u hekk sar, insaqs il-kaċċaturi u n-nassaba hekk sar. Ittra oħra minn Prim Ministru qabel ir-elezzjoni, 27 ta' frar 2008, fejn jgħid illi l-ħaddiema tat-tarzna jafu tajjeb kif il-Gvern tiegħu bil-provi jagħmel dak kollu possibbli, illi l-futur għandu fiduċja fil-ħaddiema tat-tarzna. Ma nistaqsi l-ħaddiema tat-tarzna jiena, kellu fiduċja fikom jew illum qegħdin tfittxu xogħol. L-slogan tal-Partit Nazzjonalista hu flimkien inġibu x-xogħol. U ngħidu lil Gonzi u niċċellenġjah dawk il-ħaddiema li qed ifittxu xogħol mhux ħaddiema msiken, nies li qegħdin ifittxu xogħol, ġenituri li jiġu l-offiċċju biex insibu xogħol lit-tfal tagħhom, irġiel miż-żewġa bit-tfal li ġew bla xogħol u qed ifittxu xogħol. Ibda milli tagħti xogħol daw in-nies jekk inti vera qed tiġib ix-xogħol. U niċċellenġjah nibgħatlu n-nies li għandi kollha qed ifittxu xogħol biex ifihom xogħol. U nagħlaq din
poeta Ġermaniż kien qal illi meta n-Nażisti ġewwa l-Komunisti jien ħapajt sikert għax ma kontx komunist. Meta ġewwa s-Soċjalisti jien ħapajt sikert għax ma kontx soċjalist. Meta ġewwa trade unionisti jien ħapajt sikert għax ma kontx trade unionist. Meta ġewwa għalija ma seta' jitkellem ħadd għalija għax ma kien hemm ħadd. Mdawwara f'kuntest lokali. Meta l-Gvern Nazzjonalista kisser u diżmantella dak kollu li bena l-Gvern Laburista, it-Tarzna, issi Malta, issa l-ħaddiema tal-Gow, żarma l-Kaċċaturi u n-Nassaba, il-Banek. U aħna għadna hawn però. Fis-6 ta' Ġunju, jekk ma ħniex ningħaqdu u turu solidarjetà mal-Partit Laburista. Vera, nisba ħafna jgħidu li jiena ma rridx nivvota għax raġuni jew oħra. Hemm min jgħidlek għax jiena kont kontra, jiena bħalkom kont kontra u bħalkom għadni nikkritika fejn hemm bżonn nikkritikaw irdu nikkritikaw. Però ħbieb speċjalment il-Laburisti tpaxxuhomx il-talpieta għax hekk iridu li aħna ma noħorġux nivvotaw jew li nistgħu ma joħorġux jivvotaw. Però jekk ma noħorġux nivvotaw ma jkun hemm ħadd min jaħbes għalina u għandna bżonn il-Joseph, għandna bżonn il-Partit Laburista biex jaħdem għal-ħaddieħa Maltin. U ejja flimkien min għadu għandna tu risposta l-ewwel risposta u mhux hekk nagħtu premju lill-leader tagħna illi fis-6 ta' Ġunju noħorġu biħġarna nivvutaw, ninsew id-differenzi, nuru l-vot ta' protesta kontra l-Gvern Nazzjonalista illi kisser il-ħaddim Malti, kisser lil-pajjiżna, jilaq lill-Unjoni Ewropea u dan il-Partit Laburista mhux se jippermetti li jsir dan. Ejja fis-6 ta' Ġunju nagħtu risposta lil tal-pjetà u lill-gonzi illi aħna rridu x-xogħol, illi aħna naqbdu għall-ħaddiema u aħna naqbdu għall-ħin. Intom dejjem bistgħu għall-kapitalisti. You gotta let me know, are we human?